Id-Dipartiment tal-Istudji ta' Tfal u l-Familja fl-Università ta' Malta u t-Task Force dwar it-trobbija pożittiva inaqdu flimkien u faslu kors ta' taħriġ għal qiebel biex ikunu kapaċi jarfu każijiet ta' vjolenza domestika fost nisa tqal. Iċ-Chairperson ta' Task Force dwar it-trobbija pożittiva, Ruth Xiberras, spjegat li hawn l-idea żbaljata li l-vjolenza domestika hija biss fiżika, mentri fil-verità din tiġi forom differenti, fosthom vjolenza emozzjonali, finanzjarja jew sesswali. Ir-riċerka turina li waqt itqala il-mara tkun iktar vulnerabbli, jkun hemm iktar ansjetà u allura jista' jkun li l-vjolenza domestika jew teskala jew inkella tiġi f'dik is-sitwazzjoni fejn tibda ssir waqt li l-mara tkun tqila. Ir-riċerka turina wkoll li peress li l-mara tkun vulnerabbli għax tkun fit-tqala tagħha u jaf ikun hemm tfal oħra, allura fi żmien it-tqala ma tkunx tista' tiddefendi ruħha. Hija spjegat kif dan it-taħriġ qed jgħid lil qiebel ikunu jafu x'għandhom jagħmlu jekk jiltaqgħu ma' nisa li jkollhom suspett li jkunu vittmi ta' vjolenza domestika. Jekk pereżempju mara qiegħda urġentissima li għandha bżonn toħroġ dak il-ħin jekk il-midwife ħassib tfal jibku affarijiet imkisrin għajjat każ sħiħ, hemmhekk tkun taf kif għandha tirreaġixxi. Ovvjament se jkun hemm vittmi fejn ħajsaqsu isma' jien hekk imur għand il-pulizija x'jiġri, jien hekk inċempel is-social worker x'jiġri. U hemmhekk il-midwives ikunu kapaċi u jkunu jistgħu jirrispondu wkoll għal daw id-domandi. Kull xogħol li jsir mit-Task Force dwar it-trobbija pożittiva għandu fil-qofol tiegħu l-interessi tat-tfal, mhux binqas dan it-taħriġ li jieħu ħsieb li tfal sa minn meta jkunu għadhom fil-ġuf. Ruth Xiberras spjegat li d-dixxiplina mat-tfal hija importanti, imma din għandha dejjem issir mingħajr vjolenza. Il-vjolenza fuq it-tfal għandha dejjem tiġi eliminata u m'għandha tkun ġustifikata qatt. Ovvjament parti mix-xogħol tagħna allura li aħna wkoll nedukaw fuq il-vjolenza domestika għax fejn il-vjolenza domestika fuq il-vittma allura qed issir ħsara kbira wkoll lit-tfal. Il-vjolenza domestika aħna nindirizzawha wkoll biex insaħħu l-familja għax anke l-aggressur ikun jista' jfittex l-għajnuna.